اسمع bewsa ta' ħanina dinja, ħares la no. Iqaf, ikkalma l-ewwel net, ikkalma. Ħares lej, ikkalma. Ikkalma da xejn. Ħallini ħanimxi. Ħatikber xi darba. Ħatikber xi darba mhux ħatikber. Mela. Biex tbusa ħatoqgħod timxi minna ħall-oħra jew le. Għalhekk, mela iqafek, iqafek. Fejn inti? Ħares lejja. Isek li ċassat. Iqafek. Bil-mod, mela. Ħares lejja, ħares lej. All right? Iwa, t-tinix wiċ ta' defiċenti, ja ħasra. X'qed tagħmel? Ikkalma, Ħu nifs, faċli, issa, ħatersaq. Immed baħnan xint, ja ħasra ħuħ. Ħanibqgħu sejrin biha. Qiegħed pressure. ħatibqa' hekk ħajta kollha. Bil-pressure għax pressure. Ejja minn hemm, ja ħasra. Immisma' xbejn ta' tikber ta'. Imma x'għandu x'jasam, mhux taħsel snienek qabel jaf ċaffarijiet daw, ara vera tajjin xbejn ta'. Ma tistax tibqa' sejjer biha dil-biċċa tax-xogħol ta'. Jaf! Ħallikni, please. Ara nara wkoll. Mur f'kamartek, mur itla', mur f'kamartek. Sorry. Mur bus il-mera, mur. Le, għaw. Ejja, ħanipprovaw. Sorry, ma vera pressure. Sorry. Kif? Mux taf tiftaħ ħallek u d-daħħal iż-żienet. X'inti tagħmel ja ħasra. M'għandux jaqsam jien qatt m'għamilta, min. U mhux ħalamilha miegħek serra. Le. Allura, mela. Hekk. Ħataqbad minn hawn? All right, hekk. U tiela ġew wiċċa. Ara ma terġax tildaqqa ġew wiċċi għax daqqa ta' ras inti. Tenna?